Dan il-programm għandu tqejjed tal-prodott. Bdejt nibża orqat fis-sodda ma' Tyler. Tibża? Tibża minn xiex? Ma nistax ngħid. Ma tistax tajt. Mela tajtx. Ma nistax nifhem kif minna kollha int l-uniku wieħed li għandek ħass ħażin. Int ma kellek xejn taqsam miegħu dan ir-raġel Morris. Rajtu jaqla tir. I saw him drop dead. I've never witnessed a murder before. Kieku tajt kas il-bakaw tiegħi u bqajt sejjellem ma kont tara xejn. Kont sandur l-aħħar. Imma mbagġaw Starsky and Hutch, and I got curious x'kien rajthom jifqu qudiem il-grata tad-dar tagħna. L-aħbarijiet qalu li l-isparatura ġiet mill-bot. L-isparatura kienet intenzjonata li toqtol lil Becky u mhux lil Samuel. Immin tfejtaf. Għax qabbattu jien, għalek. Serġ, wedni ħaġa waħda biss qabel nitlaq. Waqqaf din il-vendetta. Kull darba li provajna nivvendikaw ruħna, baqa' f'wiċċna u spiċċajna mbagħtu aħna stess. Wedni Serġo li din l-istorja tieqaf hawn. Yes? Irridu nkellmu lil Moligalia. Moli mhux hawn. Allura, issa jien se tibqgħu? Qed kaċċini. Qed nistaqsik ħalli nkun naf x'se tagħmel. I know this is a difficult time for you. Għajt li trid, mhux se nħu għalija. Ma tlek xejn biex tieħu għalik. Strieħ u żwoga. I know this is a moment where you need all the support you can get. X'int tagħmel fis-sodda tiegħi? I was trying to protect you. Ilek ħdejja l-lejl kollu? Imma ma ġara xejn hux. Bħaxix. Minix ġejja miegħek. X'inhu? Ma, jien irrid li JJ jikber ma' ommu u ma' missieru. U jara l-nanna fil-weekend. Lil JJ naraħ meta u x'ħin irid jien, mhux meta tgħidli int. Fil-weekend. Ifqu. Ma, please, ipprova jifhem. M'hemmx tifhem, trid tmur miegħu għamel int. What? What's the matter? I was only trying to help. Billi ġellidni mal-ġirien, jien ma nafx kontu tagħmlu l-Ingilterra, imma hawnhekk kif titfalaq il-ma jinżel għand taħdejna. But it's only water. Jekk tgħidlek xi ħaġa nkellima jien. I'll use my charm. Tkellima xejn, għamilli pjaċir. Mela tikdem. Bil-ħaq. Din tiegħek. Kull darba ngħid li se ngħaddilek u kull darba nagħlina rasi. Kienet fidejk meta tħadd l-isptar. Forsi xi ħaġa importanti, ma nafx. Il-laħwa, grazzi ħafna. Missjoni kompluta hemm. Iva minn hemm? X'inhu? Grazzi! It must be good news. Is-sospensjoni tiegħi ġiet revokata. Prosit. Congratulations. Whatever that means. It means I go back to work, Morris. So it's not good news at all. Mhux good news meta jiena ġejt sospiża mix-xogħol intortament. Jiena morti Slovenja, mill-lif tiegħi, ma milt l-ebda fawl. Il-Kummissarju ma rridniex nibqa' niġri wara Samuel għax kellu x'jaħbi. Imma fid-dinja iż-żejt dejjem jitlaf wiċċ l-ilma u hemmint il-Kummissarju irriżenja, mmur mal-oħrajn u jien lura x-xogħol. Jien, kelma għatlek, m'hemmx għalfejn tgħidla 500? Għax wara aħbar bħal din imissek fraħt. Nifraħ meta sa nerġa' nispiċċa waħdi ġodin id-dar.
It's becoming scary. U għajma Morris, issa ma tistax tagħmel ħajtek kollha tibża għax seħħet sparatura u mitraġel fid-drive-in tagħna ta'. Iva, x'ġara b'daqshekk? Proset, spettur! Is-sospensjoni ta' Becky ġiet revokata minn għada lura x-xogħol. Hurray! Always worth it. Nus-Septol ġel, għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nus-Septol jfisser sarħam il-uġeħ. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew nkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Ċent Ingliż u pjama su preċiż. Ma nafx kif jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makak, attenta x'jibhom jak anke l-Morris. Anke l-Morris. Jivvintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makak, attenta anke l-Morris. Anke l-Morris. Ara miex x'kienet qiegħda tibsa l-Aziza tifla tagħna. Da minnu? M'intix tarfu. Jisu jiġibbaħ lil. Ma jiġbaħ lil ħadd. Dak Samuel tal-faċċata. Iva lilu xebbaħtu. Qatlu fid-drive-in ta' Becky. Min qatlu? Issa jien naf x'ma tibżax xi ħasra t-tifla tagħna. Iġifieri inti tajt li t-tifla tagħna kienet taf ġara u lilna ma writna b'xejn. Inżel minn hemm ħankelmek. U inta ma ċċedilix kif tagħmel is-soltu. Lorna, kalma, m'hemmx għalfejn. Kif trid nikkalma meta naraw nisma' affarijiet bħal dawn? Iva, imma laqqas li qatli tuwi. Issa rabja ftit magħha tal-li ma qaltilniex u daqshekk.
Int l-ewwel issaħħanni, u mbagħad tikkontrolla kemm għandi nirrabja. Ħallini ħan nirrabja kemm irrid. Min arrabja kemm trid? Ġib bax dik tiegħek. X'ġara ma? Kollox nafu, għax ġabuh fil-gazzetta. Mela miet. Mela ma konx taf. Mela miex ixkont qed tibża. Millum il-hemm daqshekk sigriti mejken. Trid tibda tgħidilna kollox. Inkella. Kastik. U jentru, ma noqdux nedwa bil-kastigi. Għax di mhux tifla żgħira issa. Jiena biex inkompli miegħek. Inkella xiex. Inkella. M'għadniex naf kif għandi nikkontrolla lil uliedi xi waħda din. Mamma nista' ngħidilkom xi ħaġa jien. Da żgur li tista'. Tkellem ħi, għajdilna. Ħafna drabi ma nitkellimx u nżomm fija biex ma toqgħodux tagħmlu panik kif qed tagħmlu issa. Inqas ma tkunu tafu, inqas tinkwetaw. Issa qed tikbru u l-inkwet ma jagħmlilkomx tajjeb. Mejke, jaqfi. Ħallina ħan inkwetaw. Aħna lekkedin. X'ninkwetaw? Se nerġa' nafżak. Millum il-hemm daqshekk segreti bejnietna. Il-mama għalhekk qiegħda tkun hawn il-ġurnata kollha biex ikollha aktar ħin għal miegħek. Eżatt. Anzi, minn għada se nibdew inqattaw nofsija flimkien impaċċu jien u int biss. Impaċċu fuq ix? U fuq ix xara waħda, issa hija taqleb għax bil-ġuħ. Mela miftemin. Min għada. Għada mur nara x'nista' nitkixxef aktar. Hemm ħafna misteri din l-istorja. Però rid front page. Jekk ikollok storja tajba biżejjed, nikkonsidra. Wasal biex taqla il-kamra tal-banju, tibdel il-madum tal-art, qed tfittex xi bennej, electrician jew bajjat, għandek problema fid-dranaġġ jew fil-bir, jew xi saqaf qed qattar, mela ċempel issa lil-każa kompleta fuq 21414933 għal serħan tal-moħħ u xogħol fil-ħin. Nussetol ġel għal uġieħ tal-miskoli ġogi u aktar. Nussetol ifisser sarħam il-uġieħ. Tal-lira, always worth it. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Yes? Jien Jeffrey Aġus minn The Weekend Journal. Xtaqt inkellem il-xaħat li kien preżenti għall-isparatura li saret ftitilu. Hello? Bħalissa mawħat. Mel-int fin int? I'm the butler. Ma naf xej u ma nistax nejnek. Tajd li fiex ħinniġi biex insib il-xaħat, please? Have to go. Ta-ta. Hello? Hello? Ħlisna minnhom darba l-dejjem fl-aħħar. Tista' sserraħ moħħok. Min xiex? Min tal-faċċata. Samuel miet. Sandra min jaffi qiegħda imma li dik id-dar mhux se jersqu iżjed għax qiegħda l-bieħ. Jiġifieri issa m'għandekx għalfejn tibqa' titlaw fuq il-ħin kollu? Ħajjitna tista' tiġi lura normal fl-aħħar. Ma kontx naf li ndejqek daqshekk.
Ma ddejjaqniex Megan, imma biex nagħti kasek nispiċċa nitlef jien. Kif nista' nistudja bik hawn jekk ma nkun nista' ndaħħal xejn f'moħħi? Il-problema moħħok, mhux jien. Terġa'? Minix ħankelmek, kompli studja u jien ħanoqgħod kwiża hawn. Dak minu? Megan! Ejjara, għaw raġel ġo karozza jistenna. Tassew, dak x'inhu jagħmel hemm? Megan, intem fuq qiegħda. Iva, xi trid? Ma rrid xejn, imma inżel minn hemm. Għalfejn? Għatlek inżel. Ġejja. Ma kienitx idea tajba l-mamma telqet mix-xogħol, saret qisha l-indannata. Ara tisimekx? Int ma ndonajtx li nbidlet. Li ddaħħalniex fin-nofs għax nispiċċa naqla miegħek. Ma ditx kif kienet qabel. Sar idejjaqa kollox, tirrebel kull ħaġa ta' xejn u ma nistax niċċaqlaq għax li tkun taf x'qed nagħmel. Megan! Sorry. Yes? Intu qatawn. Iva, għalix, għandek bżon xi ħaġa? Jina naħdem ma' The Weekend Journal. Xtaqt insaqsik jekk kontx preżenti waqt l-isparatura li seħħet ftit ilu. Iva, għalix. Xtaqt noħodlok kumment, għandek ħin? Aħjar tkellem minn Becky. Becky. Il-mama tiegħi. Il-mama u tajtila Becky? Storja twila. Idħol miegħi. Stenni niftitawni jekk jogħġbok. Uncle Morris, Becky mhix hawn? Not yet, but she'll be back soon. Hawn xi reporter jixtieq jagħmilha xi mistoqsijiet. U daħħaltu ġewwa? Qed jistenna fid-drive-in. How stupid can you get? Skużi? Jien ġa kellimtu fuq l-intercom u sibt metk battu lem u inti daħħaltu fid-drive-in. Allura tiġi tajjat li stupid, issa se naħlu fis-salott u nofrilu drink. No way! Ara xi skuża sassib and get rid of him għax Becky ma tixkellem reporters. Minn meta? Billum! Allura jiena kif suppost inkun naf li daqshekk reporters? Hemm xi ħawad buħ il-barra. Listen, boy, I've just told you, Becky's not available. Inti l-butler. Butler. What do you think you're doing? Qed nieħu xi noti, problema? It depends. Ma rridux jikteb li aħna men edukati u x'venu. Thank you. I've already said tata. Now can you leave, please? U Becky? I told you before. She's not here. Barra! Forsi darbohra, imma l-lum ma tistax kelmek, sorry. Qed iħabtuk? Ikkonfermajt li qed jaħbu li xi ħaġa. Ħaxix. Ma nafx għad. Ma kkoperawx? Kliem mill-inqas u għamlu minn kollox biex qalfu hemm barra. Tintrabax ma' din l-istorja għax teħen u tistaġna. Tgħid mhux se naqta' qalbi. Jien qedlek li rrid front page u b'xi mod noħodha. Xi ħaġa tgħidli li dawn għandhom storja bomba.
tajt il-kelma bomba, tajjaċ isma' minni. Mhux dik it-tip ta' bomba, komplu waħdmu. Ma jmessix daħlitu fid-drive-in. Pero jien mesni għattila li marriċ inkellim iktar reporters fuq dan il-kas. Well, now she knows. U dak il-reporter mġiż jitħonajdlek għax werrultu. Ħażin għamilt. Ma jkollux biex jimla u jispiċċa jikteb storja fuqek, issa tara. Ej! Sera, Intu ngħid li d-dar tal-faċċata poġġew għal-beħ. Le m'għandu ngħidx. New neighbors. Il-dawn irrid nissorveljhom mill-ewwel. Titkun hawn. Xiġifieri? Biex tissorvelja l dawn li ġejjin titkun hawn il-ġurnata kollha. M'għandix lilek? Oh no, I'm not gonna do the same mistake again. I befriended SS, Sandra and Samuel because of you. And then they turned out to be criminals. Many of dawn li ġejjin se jkunu. Whatever the plan, count me out. Ma importax, insib mezz ieħor. Lilek, ħankellmek fuq il-ġurnalisti. X'taħseb Megan? Issa li semmur lura x-xogħol nista' norbot fuqek? Problema waħda għandi. X'inhi? Il-mama. Le stenna, jekk il-mama se toġġezzjona. Le, il-mama nħossibha jien. Tajjeb, mela allura kif ikun hemm movimenti ġodda fid-dar tal-faċċata, se nistenna minn għandek. Iva. Proset. Ciao. Etlek, l-nikber, irrid insir l-aqwa detective ta' Malta. U issa reġaġini ċans ieħor. Beki trid ninqod assa tal-ġirien il-ġodda li jiġu għodu fid-dar tal-faċċata. Beki tridek? Għada kemm ċemplitli. Tridni nibda naħu ritratti ta' kull persuna li nara diħla ġu dik id-dar. Megan! U kif sejrna xilek teħles mill-mama? Hemm bżonn li l-mama tmur lura x-xogħol. Issa fatta, ma tistax mur lura. Tista' jekk nimbuttaw aħna u nagħmlu ilha faċli. Imma jekk ftit tal-ġimgħat illu kont tibki għax il-mama kienet tiġi tard fil-għaxija u kont immissja. Kif sejr nexxielek tikkonvinċiha biex tmur lura? Blajnuna tiegħek. U tridni nemmen illi tfal ħeġġewk biex terġa' tmur taħdem. Andrew, nofsta kelma kull marit. Kont tal-qalbi. U kont inħossni tajba li nqum fil-ħodu għandi ġurnata ġen qudiemi. Ix gost, kont tibda minn fil-ħodu tgergel kif ħatlaħħaq il-ġurnata. U għej, Andrew, billi kont ingor naqra. Int ma tgorx? Kiku stess, int taf jekk iridux lura. Diġa ċempit. U għallu l-ek imur lura se jibidlu li xogħli. Ħalli nkun nista' nqassam il-ħinijiet kif irrid jien. Ma nafx Lorna, bik id-dar il-ġurnata kollha nħossni aħjar. Lanqas li jonqosna xi ħaġa? Iva vera, ma jonqosna xejn. Imma bil-paga tiegħi ġiġa konna pjanajna xi affarijiet. Pjani li sfaxxaw mal-moment li tajt il-notice. Biex imollu Gardalendan kollu. Konna se nixxu xi ftit mara ġdida, nbidlu l-karozza. Kif nistgħu nagħmlu dawn il-kapriċċi kollha bil-paga tiegħek biss, ħi. Ara Lorna, l-aħħar darba ċedejt. ċedejt u ħallejtek tagħmel dak li qallek moħħok, imma din id-darba le. Imma minħabba tfal. Minħabba kollox, Lorna. L-idea li ħafna drabi kelli niġi nżajjar jien, ngħaddi l-qomos tiegħi jien. U sewwa hekkux. Nibqgħu kif aħna. Aħjar hekk. Minuta, ġitni xi ħaġa f'moħħi issa. Tyler, mhux issa. Issa ma, ara naqra dan il-video.
Għat li trid, imma deċidejt li mmur lura. Jekk rid mara biex toqgħod tgħaddilek il-ħwejjeġ, jew toqgħod issajjarlek, missek bqajt tant ommok. Bħal Lopez ħanajdlek. I ain't your mama. I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. Talira, always worth it. نوسبتول جل على وجاح المسكولي جوجي وأكتر. نوسبتول يفسر سرحان الوجاح. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Kaza kompleta l-aqwa għażla għal kmamar tal-banju, showers u madum. Kaza kompleta ta' Indina Road Attart. Zur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Fosta. Minna ma nixbrox jumej. Ejja. Becky. Ġara. X'inhi? It's a letter from Anne. M'għandix idea x'inhi jiġri. Jekk din hija jitra mill-antenna allura l-oħra x'kienet? Titgħidilha l-oħra x'kienet, Morris? Me? Ma nistax nifhem, anke l-Morris jaf xi ħaġa li ma nafx. No. Morris. I did what I did for Sarah's sake. U x'għamilt eżatt for my sake? Tridni ngħidilha x'għamilt? Tistenna qiegħda? Batlek l-ewwel ittra. I sent you the first letter. It's as though you're living in Mars. Kemm iddu ma tifhem? Fimtek, min qalek li ma fimtekx? Mela l-fejt li, Għax ma nistax nifhem għalfejn għamiltek. Għax meta l-kol ħsibna li jen kienet insietek, ma rridx narak imdejna. Miskin. You're such a sweet loving girl. Kif seta tinsik u ma tibatlekx birthday card, meta kienet semmietek fl-ittra ta' Jeremy? Imma ma nsitnix fil-verità. Tara? Well, it came a bit too late in the day, didn't it? Kemm il-xahar għadda mill-birthday? Insomma, issa għadda kemm għadda, ħannarawx qalbek din l-ittra. Ħanajdlek jien. Qaltli li minkejja li jien ma niġi xejn minnkom id-dem, dejjem ħabbitni u stmatni daqs li kieku kont waħda tal-familja. Verità? Qaltli li dejjem emnet li jien tifla kapaċi u allura ħallit li ċavetta. ċavetta? Sa minn meta konna naqra taqrem puċa, dejjem urejt li jien tifla determinata u kapaċi tasal fejn trid. Jien dejjem emmint fil-ħiliet tiegħek. Ħabbejtek isek waħda minn neputijiet tiegħi. U meta kont qed inlesti dawn nitri, ma stajtx inħallink barra. Issa ma din nitra se ssib ċavetta. U litra ta' qafem. Ħanara. Jidher ċar li l-intenzjoni tagħha ma kienx li tiqafhem għax litra mhix kompluta. She didn't even sign the letter. Mhux għalhekk qed ngħid. Jiġifieri di ċavetta ma tiswa xejn, la ma qaltlix ta' fejn jew x'nista' niftaħ biha.
Imma din ommi, kif kienu jiġuha dawn l-idejat? Mhux jiġrala biex litra ma komplitix. In her next letter, she'll probably tell us that she had a Panama Trust. You wait and see. Ma baqax jitrix nirċievu anke l-Morris. Aw! X'se nagħmel biha din? L-alma ma m'għadix magħna, ma tantx hemm wisq x'tista' tagħmel biha. Tendela mono, like a lucky charm. Fil-verità jiena kuntenta bl-2000 euro li sib fl-istov. Minix se noqgħod nagħmel nervi għax din iċ-ċavetta m'għandix użu. Ha anke Morris. Żomma, napprezza li ħriġt 2000 euro minn tiegħek biex tarani kuntenta meta kelli l-birthday. Fejn minna li qiegħdaw? Non, għalina nituna Agost. Tax gostu. Qed tittarxu intkom u qed tittarxu lili. Tafu li qed tagħmlu ħsara lil widnejkom intkom. Non, itwaqani ċertu tinsabi. Ijaf, please. La tiġi lura ommok, kollox ngħidilha. U mbagħad tara kif se tikkontrolla. Għax jien m'għadniex niflaħ għalik iżjed. Mela ommok fejna? Mkien. Triġa baħar il-taqaw id-dar tiegħi, Betli. Jew għandi, il-mama tiegħi ma ddejjaqx il-mużika għolja. Dar boħra niltaqgħu meta nanna ma tkunx hawn. ħafna lan. Imma għadni minix nifhem. Jekk din irċevit ittra u kartolina minn nanna u ħallitla 1000 euro ġol stov. Mela allura din l-ittra li rċevit issa, x'inhi eżattament? Preferenzi, dik li, ara lili, ittra waħda biss batitli. Anzi li l-ek ħallitlek Tom Nard li koċ karti tal-5 euros ħallitli. Owen, il-fat jibqa li l-għan l-istmat. Laħjar li marret sera u dik qasbis sidemna. Imma biċċavetta biss, sera, ma tista' tagħmel xejnux. Il-mama waslet għal spjegazzjoni u konkludiet li waqt li n-nanna kienet qed tikteb litra għajtilha xi ħadd, telqet kollox minn idea u kif ġiet lura insiet kompli tikteb u mpostat litra kif kienet. Mhux kompluta. Qasbis iffirmata. Ara, ejna mlu ċara li jiena kontra sera m'għandi xejn, għax m'għandix taħti. Taħti, in-nanna. Imma dan kif? Ma nafx Scarlett, ma nafx. Dejjem irid ikolli għalfejn iskaċċortija jien dak li naf. Iżjed ma kont inħobba n-nanna, iżjed lajt fuq wiċċi minn għandha. Meta kienet ħajja mod, u meta mietet, mod ieħor. Jista' jkun ħadet żball. U xi żball? Jista' jkun li moħħa ma kienx qed jiffunzjona sew fl-aħħar ta' ħajjitha u konsegwenza ta' hekk bdiet tħawwat. Kollox jista' jkunux. Allura, hemm possibilità li dan il-wirt jista' jiġi kontestat. Imma jekk noħroġ b'dan l-argument, x'se nigwatanja jien? Trid tikkonvinċihom li waħda minn dawk il-kartolini kienet għalik. Ma tagħmilx sens.
Għax hekk nispiċċa li jkun irċevejt żewġ kartolini jien flok sera. Imma jekk tipprova li n-nanna ma kienx 100% sew fl-aħħar ta' ħajjitha, forsi jkollok dritt għal xi ħaġa iżjed minn dawk il-€5 li sibt fis-sufan. Nispiċċaw l-qorti. U jiġi kontestat kollox Jeremy. Dak li ħaħuk, dak li ħadet sera, u ma nafx għandekx claim fuq dak li rċivit ommok ukoll. Dak kollu li rċevejna jerġa' jiġi maqsum bejn erba'. Jaqbillek żgurek jiġri hekkux. Grazzi Scarlett. Għada fil-ħodu immur inkellem il-mama. Ma jistax ikun li nibqa' ħajti kollha inħallihom jagħmlu li jridu bija. Ejja, dal-wirt se jqajmu ftit fuq tiegħu fl-aħħar. L-ewwel ittra mhux jibatita. Mela min? Batili Uncle Morris, għax beża li kont se nagħmel f'qalbi meta ħsibt li jen kienet insietni. U l-€1000. Tajhom li hu. Poġġihom hu fl-istov. Yeah, that's right. Because I felt guilty. Dan kollu ma jbiddel xejn. Jien xorta ħaddak li ħadd laqqat €100 bil-biex. U għalhekk wara li tkellimta ma' Scarlett deċidejna flimkien. Scarlett kif tista' tidħol xi ħaġa bħal din? Scarlett il-mara tiegħek, imma barranija. Billex noqogħdu nfittxu minnu l-barrani f'dil-familja? Jimporta tif u twadbu d-diskors bla doċ. I smell trouble. Dat nejser xejn. Sera, inti għafħu l-affarijiet daqshekk bi kbar? Ma smajtux għalli. Jien li ma'kom mindu konna naqra ta' tifla. Kif jiġi għajni li jien u Scarlett l-istess? U int, attenċitaj Jeremy, ma tistax tparla bla ma taħseb? Sibt ma, tibżax. Jien ma rrid weġġa l-ħadd. Irrid biss li kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Ejn ukoll kont libsla l-papoċ l-nannata. Volja kellha saqaj jintnu. Jeremy. U kienu jintnu xi ħaġa ta' ma qatt meċċej. Se naqbdu fuq is-saqaj issa. Jekk kienu jintnu ngħidlek li kienu jfuħu. Jien għamilt affarijiet oħra ma' hen. U ħadd biss dak li ħallietli. U skont kif ġara affarijiet, ħallit iżjed lilek li m'intix demma, milli lili li nġib tifel ta' binta mid-dem. Ajma qalbi. Qalbi kanda tuġa kalija ma li bqajt prattikament xejn. U għalhekk iddeċidejt li nikkontesta t-testament għan-nanna. Irrid nipprova li ma kienx sikkita meta kitbet dawk l-ittri u ħallithom biex ġew pustati wara mewta. Prova ċara din l-aħħar ittra li batitilha bla konklużjoni. Se tipprova tavvelija ġifieri? Kemm il-wieħed jew waħda taf li għamlu dak li għamlet hi, apparti dak tal-film. Well, he's right. She could have been shaky in her last few days. Imtebtka. Morris, intu qod kwiet. Jien ma rrid xejn li f'dak li għandi dritt għalih. Tista' tifhimha din? Jekk jidirlek li għandek tagħmel hekk, ħadd ma jista' jżommok. I smell trouble again. Imma se nafżak, appena tirfes l-adba tal-avukat, tersaq xi żjed lawn. X'inhu? Jiena dejjem kont kontra l-inkwit bejn l-aħwa, u mhux se nħalli lilek iddaħħal dan it-tip ta' nkwit f'dil familja. Trid tikkontesta it-testament tan-nanna, għamel int. Imma bagħad il-konsegwenzi. Grazzi, Becky. Mur Sera, ħallini ħankellem lil Morris rasi u rasu. Morris, il-ġiksa puzzle miex taqat. Għandi bżon spiegazzjoni dettaljata u issa iżjed u iżjed wara li smajtek tajt, you felt guilty. Mela x'għamilt li ma nafux? Xej, absolutely nothing. Tirrealizza li dal-inkwit kollu qlajtu int? Jien, kif jien? Ħalli ngħidlek kif. Blaġġa but-teftif. Minix nitħaq. Morris, kieku inti ma baċ dik l-ewwel ittra u kartolina lil Sera, din ma kienx tispiċċa tirċivi 2 u ħadd ma kien jgħid xejn. Isek il-budajka taft qabel. Morris, għalfejn intħalt? Already told you why. Must I keep repeating myself? She was sad and I wanted to cheer her up. Issa x'għamilt ħilti biex nara kontenta, sa naqlaħħa xorta. Imminta tiżjed minn hekk issa? Inti għat li ħassejtek guilty. U jekk ħassejtek hekk, jew nigżitek il-kuxjenza, mela allura għamil xi ħaġa. U min tista' tiċċaqlaq minn hemm qabel ma tajli di xi ħaġa li għamilt x'inhi. Sa timmonetjani ma s-sġġu? Nagħmillek li jkun hemm bżonn, Morris. Isa ħej. Morris, iqaf waqqa kull kelma li ngħid jien qaċċajt. Tini spjegazzjoni, forsi l-istorja taqaf hawn. Well, the guilt is killing me anyway. Sa ngħidlek u nistrieħ u ħossni aħjar.
Qed nistenna. Imma l-paċenzja tiegħi għandha limitu. It all started when I found money notes in your books. Kombinazzjoni. Kont qed infittax iktib PS I love you. U waqgħet 20 euro. ċek tip ieħor u raġa' waqgħu iżjed. Daqqa waħda rrealizzajt li jista' jkun hemm il-flus fil-kotba kollha. Int! Sa tagħmel? Se noqtlok. X'qed jiġri? Help! Int ma tlaqx, x'ġejt lura tagħmel? Ġejt ngħidlek li ċempilt l-Scarlett u deċidejt li ma nagħmel xejn. Jien ma rridx il-maħabba l-wirt tan-nanna nispiċċa ma kux nista' niġi narak iżjed. Tgħidli qalbi l-ħabs se tibda tiġi tarani minn għada? Jekk meslu żufa waħda minn ġismi, nirrapurtak. U jiex bess li nagħmel allura? Issa li sirt naf li l-flus li ħallit il-mama fil-kodba ħadthom int. Let me explain. Dak ser jissejjaħ Morris taf? I had no idea they were yours. Allura tiġi accidental. Accidental my foot. Believe me, ma rridx nisirqek. I thought I found a hidden treasure. Ħsib nisib ċortija. Imma ma terċevejna l-ittra u sirna nafu li huma tiegħek. Ma kontx nafsa naqbad ngħidlek għax inti l-kodba ġa kont tajthom li tija ta' Megan. U ħallejtni naħseb li tajta l-kodba mimlija bil-flus. U jinsaqsejt il-ħejli sabit xi ħaġa. Lil-ħejli, jien ma nafx kemm staqsejt nies. But I gave them back. Why are you still picking on me? Għalhekk poġġej dawk l-2 euro fl-istova sera? Ġejtajt tal-flus li ħadd lill-ommi. U min jista' jaċċertani li kien hemm bis 2000 euro u mhux iktar. Ġifieri int meta kont taf li l-ewwel ittra li rċivit sera kien bata Morris, għax issa tħawwad. Dakinhar stess li fetħitha. Indunajt mill-kitba x'ma kienx il-kitba tal-mama. U ndunajt mill-kliem li ntuża x'ma kienx kliem li normalment kienet tuża il-mama. Imma biex li l-sera ma nsewdilix qalba, ħallejt kollox għaddej. Stenna naqra. Ma nagħmlux mod li sibt il-flus li ħallit li ġossu fanu kollux. Morris. It was accidental once again. Stqarrija wara l-oħra ġejja llum. I needed money to come to Slovenia. I needed money for the down payment on the Cadillac. U l-flus ta' sufan. Li waqqajt id-drink fuq il-kuxin u provajt nimsaħħa biex ma jtedbax. U żajthom. Ħallih, għandu jgħoddu xi ħadd irid ikun jien. I'm sorry. I'm really sorry. Qatt ma kienet l-intenzjoni tiegħi li nisraqkom. Honest. Tagħmel xek, Jeremy. Il-flus imorru jiġu. Sagan sew? Sew? Asħaq kemm għattala xorti l-nanna. Ljaf kemm tqalbet fil-qabra bħabba fija. Jiena ċerta li n-nanna taħfirlek, Jeremy. Inti m'intix tifel ħażin. Tajt dak li jkollok tajt fis-saħna tal-mument, imma inti m'intix tifel kattiv. Sorry Ran. Sorry ta' vera. Ma saqja vera kienu jibnu ta'. L-Uncle Morris ma nistawx nħallu l-għaddejja l-ixxa. Le, ta' żgur li le. Irtitina kull euro li ħadilna, b'xi mod irti pazzi ta' dak li għamel. Morru nkellmuh u ngħidulu li ħanamlu skema itina xi ħaġa fix-xahar. Iridu nilħu kompromess. Imxi.
fl-episodju li jmiss. M'għandix ismek hawn. I'm on the waiting list. Ma nafx kif ħallejtu b'xejn. X'rid nagħmel nilwilwolqu? Uncle Morris jibqa' jikkonfondi lil kulħadd. Lil Uncle Morris ċempintlu? Sera, iqaf aħseb f'Uncle Morris. Jekk jiġilu xi ħaġa, se tkun ħtija tagħna. Mr. McCartney. Just call me Morris, love. It's Morris. Mr. McCartney, please, ma tistax tibqa' li hawn. Why not? Mela sejjer, It seems I'm not welcome here. ipprovajt tkellim is-Sur Kuti. Miskin Morris. F'daqqa waħda ħadd ma jridu. Jekk se tibqa' fin-nofs, se nibqa' dej minn fuqek. Tasal?